Brillanti Musicals kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Mis-sena 2021 sal-lum, total ta' 3,888 familja ibbenefikaw minn 4 skemi governattivi li jinkoraġġixxu tranzizzjoni lejn enerġija aktar effiċjenti. B'kollox dawn il-familji rċivew aktar minn 10 miljun euro f'sapport finanzjarju għal sistemi ta' enerġija rinnovabbli. Dan is-sapport finanzjarju ingħata f'4 skemi amministrati mir-regolatur għas-servizzi tal-enerġija u l-ilma li jinkludu l-iskemi ta' solar water heaters, heat pump water heaters u roof insulation and double glazing li reġgħu infetħu għal din is-sena. Ma dawn hemm ukoll l-iskema ta' renewable energy sources għall-installazzjoni ta' pannelli fotovoltaiċi u sistemi għal ħażna tal-batteriji li se tinfetaħ fix-xhur li ġejjin. Dawn iċ-ċifri tħabbru waqt laqgħa ta' konsultazzjoni li saret ma' stakeholders differenti. Flimkien mal-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli, il-Kap Eżekuttiv ta' Regolatura s-Servizzi tal-Enerġija u l-Ilma l-Inġinier Marġona Bela u Chief Policy Officer tal-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma l-Inġinier Charles Buttigieg. L-Inġinier qabel nnota kif dawn l-iskemi qed iħeġġu lil familji jkunu aktar sostenibbli u effiċjenti fl-użu tal-enerġija. Kollox il-Gvern alloka 26 miljun għal dawn l-iskemi u benefikaw mal kważi 4,000 familja fejn ħadu il-fuq minn 10 miljuni fi grants. Il-Gvern qed jalloka €1 miljun għal 3 skemi li reġgħu infetħu dan ix-xahar, filwaqt li aktar tard din is-sena se titnieda skema multimiljonarja oħra biex tappoġġja lil familji jinvestu f'sistemi fotovoltaiċi u sistemi ta' ħażna ta' batteriji domestiċi. Il-Ministru Mirjam Dalli enfasizzat id-determinazzjoni tal-Gvern lejn l-użu sostenibbli tal-enerġija, anki jitfit mal-impenn ta' Malta bħala parti mill-ftehim li ntlaħaq fil-COP28 f'Diċembru li għadda, fejn diversi pajjiżi ntalbu jużaw inqas fuels fossili biex sa' sena 2050 jilħu l-mira tad dekarbonizzazzjoni. Kenna konkurrenza tajba għall-iskemi li kenna mod partikolari fejn tidħol l-enerġija rinnovabbli, fejn jidħol l-storage tal-enerġija u skemi oħrajn. U s-sena 2024 irridu nkomplu nagħtu mbuttatura lil dawn l-iskemi oħrajn għaliex irridu nżidu l-persentaġġ ta' rinnovabbli f'pajjiżna u rridu naċċertaw ruħna li jkollna aktar effiċjenza enerġetika.